Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal United Colors of Benetton. Da Vinci, prodott bnin u ġenwin. Ragusa Express. Muscats Motors. For the love of food, golden drop. Sarpadine. OK Home. Bring life to your home. St. Thomas Hospital, hawnhekk għalik dejjem. Merħba f'Marina di Ragusa. Illum għandi preparata għalikom mawra veru speċjali fil-fatt. Ħanidħlu fil-qalba ta' tradizzjonijiet Siċiljani, ħammorru f'razzett sabiex inkunu nistgħu naraw bir-reqqa il-proċess tal-manufattura ta' wieħed mill-iktar prodotti maħbuba Siċiljani, il-ġobon, b'mod speċjali il-mozzarella di bufala. Ser neqpa f'Ragusa stess, fil-fatt ser nisuq ftit minuti biss minn Marina di Ragusa sabiex nasal f'razzett ta' familja li jmexxu din il-produzzjoni tal-ġobon b'tant passjoni u imħabba għan-natura u għat-tradizzjonijiet. Qed inħallu Marina di Ragusa u nsuqu biss kwart tal-bot. Illum il-vjaġġ huwa komdu u effiċjenti. Se nibqa' fil-provinċja ta' Ragusa fejn il-ħajja għadha tħaddan il-pass naturali tagħha. Qed nitilqu mill-għaġla tal-belt biex nidħlu f'dinja fejn l-ambjent, l-annimali u l-ikel jgħixu f'armonija veru perfetta. Dak li qed jistenna lilna llum mhux sempliċement fattorija, imma esperjenza li tmislek qalbek u dan kollu 15-il minuta biss il-bot minn Marina di Ragusa. Min qatt ħaseb li qalb il-liq ħodor ta' Ragusa ftit il-bot mill-Kastell ta' Donna Fugata wieħed isib razzett b'ħafna bufli mill-isbaħ li jipproduċu ħalib mill-iktar sinjur rik fin-nutrijenti u mbagħad il-bniedem bil-maġija u l-kapaċità tiegħu jirnexxielu jitrasforma dan il-ħalib f'mozzarella. Hawnhekk f'dan ir-razzett il-protagonist huma l-bufli. U aħna sejrin nesperjenzaw x'kapaċi hawn. Din hija esperjenza ta' agriturizmu moħbija fil-qalba tal-kampanja Ragusana. Hawnhekk fejn ix-xemx tagħna qleliqi u l-arja friska tħadnek. Hemm storja li bdiet mill-imħabba, mhux għan-negozju, iżda għall-art li tagħti u għall-istil ta' ħajja li jżomm ħaj id-drawwiet ta' dari. Din mhix sempliċement fattorija, din dar għal ġenerazzjonijiet ta' ħaddiema passjonali li bidejhom iħaddmu l-art, irabbu l-annimali bil-ħlewwa u jżommu ħaj il-wirt agrikolu ta' dan ir-reġjun sabiħ. Fl-2005 il-familja Di Natale bdew kapitlu ġdid, meta ġew introdotti l-bufli. Iva, dawk il-ħlejjaq kalmi u impressjonanti li spiss jiġbdulna l-attenzjoni. L-istorja tal-familja Di Natale tmur ferm lil-in. Hawnhekk issib razzett fejn kollox isir b'kuxjenza, mill-produzzjoni tal-ġobon sal-ikel servut fuq il-mejda, mill-esperjenzi għat-tfal sal-ospitalità li tħossa mill-ewwel ftit kliem. Giuseppe, grazie della vostra accoglienza. Simona, grazie della vostra accoglienza. Noi siamo proprio curiosi e non vediamo l'ora di cominciare la nostra giornata qua perché ovviamente c'è tanto da scoprire. Ma la prima domanda mi devo rivolgere a papà. Nibda bil Giuseppe dwar l-istorja tar-razzett u kif beda kollox. Jispjegali li dawnu razzett mibni fuq ġenerazzjonijiet differenti, imma l-pass il-kbir għamluh fl-2005. Dak iż-żmien ġew introdotti kwoti fuq il-produzzjoni tal-ħalib tal-baqra u biex ikomplu jipproduċu l-ħalib iddeċidew li jintroduċu l-bufli għax il-ħalib tagħhom ma jaqax taħt dawk il-kwoti. Fl-istess sena ġabu l-ewwel 100 buflu minn Latina li jinsab fir-reġjun ta' Lazio. Giuseppe jirrakkonta kif qabel dan il-pass mar jgħix għal madwar 10 tiem f'Latina biex jitgħallem mill-qrib dwar it-trobbija tal-bufli u l-ħalib tagħhom. Giuseppe jispjegali li l-bidu ma kien faċli xejn, speċjalment it-teknika tal-ipproċessar tal-ħalib tal-bufli li huwa aktar xaħmi minn dak tal-baqra.
Iżda la darba talmu wasal il-pass li jikkummerċjalizzaw il-prodott. Minn hemm bdew jiddiżinjaw l-pakkeġġar tal-ġobon, jaħsbu fil-loġistika tad-distribuzzjoni u fl-elementi kollha meħtieġa biex jidħlu fis-suq. F'Marzu 2025 iċċelebraw 20 sena ta' xogħol u kummerċjalizzazzjoni tal-ħalib tal-bufli. Fl-2008, meta n-nies bdew jistaqsu fejn jistgħu jduqu il-laħam tal-bufli, iddeċidew li evolvu aktar u joffru wkoll esperjenza ta' ikel imsajjar direttament fir-razzett. Adesso c'è la nuova generazione. Ciao Simona. Ti ringrazio per avermi... Ovviamente voi siete il futuro di questa io fattoria. Con i miei fratelli, sentendo... Hawnhekk nitkellmu dwar il-ġenerazzjoni li jmiss. Simona tispjega kif hi uħuta żewġ subien oħra huma l-futur tar-razzett. Ġenerazzjoni ġdida li qed taqqat l-innovazzjoni teknoloġika u trends moderni ma' tradizzjonijiet sodi tal-familja di Natale. Qed jagħmlu sforz speċjali biex jedukaw lin-nies dwar il-kwalitajiet superjuri tal-laħam u l-ħalib tal-bufli u d-differenzi ċari meta mqabbla ma' dawk tal-baqra. Lan tagħhom hu li mhux biss jipproduċu imma wkoll jgħallmu u jkabru l-arfin dwar il-prodott li temmen fih il-familja kollha. Għajta żgħira mingħand dawn il-kreaturi kultant tiswa ħafna iktar minn diskors twil ta' bniedem. Nixtieq naqsam magħkom ftit fatti interessanti dwar x'jiġri hawnhekk f'dan ir-razzett ta' kuljum. Ta' kuljum jiġi prodott madwar 600 kilogramm ta' mozzarella u fis-sajf nazzarda ngħid li dan kważi jirdoppja. Fatti interessanti, però ta' prezzhom ħafna iktar la darba tara il-metodu ta' produzzjoni. Il-qalba tħabbat ta' hawnhekk huwa l-ġobon, mozzarella di bufala, ġobnijiet maturi, kif ukoll il-laħam u s-salami, magħmulin fil-fattorija stess. Kollox isir b'mod artiġjanali, passjoni u rispett għall-ambjent. U jekk trid toqgħod tiekol b'veduta, hawnhekk huwa post ideali għalik. Knockabout jirringrazzja lil Ragusa Express. Meta l-ġurnata tiegħek tkun sejra daqshekk tajjeb għalfejn ma żżidx naqra iktar maġija mal-ġurnata u l-mawra tiegħek. Allura tista' tagħmel żjara żgħira fil-Kastell ta' Donna Fugata. Jinsab biss ftit minuti il-bogħod minn hawnhekk. Kastell b'arkitettura mill-isbaħ u l-mawra tiegħek hemmhekk żgur li tkun waħda mill-isbaħ. Id-data eżatta ta' meta beda jinbena dan il-kastell mhux magħrufa minħabba li hemm ħafna leġendi dwaru. L-eqdem dokumentazzjoni ta' dan il-kastell toħodna lura għas-sena 1648. Is-sena li l-familja nobli Arezzo La Rocca xtratu. Huwa grazzi għal familja Arezzo La Rocca li dan il-kastell ġie trasformat f'kastell neogotiku imponenti. Matul is-seklu 19, ix-xogħlijiet ta' kostruzzjoni tlestew minn Corrado Arezzo, politiku importanti Siċiljan. Il-ġonna huma karatteristiċi impressjonanti ta' dan il-kastell. Dawn il-ġonna ituna ħil tajjeb ħafna tal-ħajja aristokratika tal-passat u kif ir-residenti u l-mistiedna kienu jiddevertu. Hawnhekk saħansitra ssib labirint. Mibni fl-aħħar tas-seklu 19, dan il-labirint jissimbolizza l-kumplessitajiet tal-ħajja u d-destin. Id-disin tal-labirint jirriflettu influenzi klassiċi li jfakru il-mitoloġija u s-simbolizmu tal-qedem. Jingħad li l-mistiedna tal-kastell fil-passat tul dan il-labirint kienu jsibu ħarba serena
għal kontemplazzjoni u riflessjoni. Kienu jitilfu lilhom infushom fit-tidwiriet ta' dan il-labirint. L-esperjenza li tgħix f'dan ir-razzett hija waħda mill-isbaħ tikol tajjeb u jekk kemm il-darba qiegħed iżżura hawnhekk mal-familja tiegħek tista' tkabbar l-arfin tiegħek u anke ta' wliedek jista' jikbar l-arfin dwar speċi differenti ta' annimali. Hawnhekk issib baqar, titgħallem dwar in-nutrizzjoni tagħhom, titgħallem ukoll dwar il-bufli, in-nutrizzjoni tal-bufli, imbagħad x'isir mill-laħam u mill-ħalib tal-bufli la darba jkun wasal il-ħin tal-produzzjoni u għalhekk tkun esperjenza verament kompluta. Fost is-siġar, il-ħdura u l-ħlejjaq tal-kampanja Ragusana hemm rokna fejn in-natura u t-tagħlim jingħaqdu f'esperjenza li tibqa' f'qalbek. L-għaqda edukattiva tal-familja Di Natale toffri opportunità unika biex nifhmu tassew il-valur tal-art u tradizzjonijiet agrikoli Siċiljani. Hawn huwa l-post perfett għal dawk li jridu jaqtaw mill-ġenn u jerġgħu jgħixu il-veru ġenwinità tal-ħajja rurali. Paċi, sempliċità u veduti sbieħ. Wasal il-ħin biex nieħdu pawsa żgħira mix-xemx u mmorru nesperjenzaw naqra tomiet. Jiena biex inkun onest magħkom qiegħed ħerqan ħafna biex induq dik l-imbirka mozzarella. Mozzarella li kważi nistgħu ngħidu ħadkun ġid fuq platt u anki mejjed biex induq is-salami li tant huma rinomati għalih. Salami li kiseb fama il-bot minn dawn l-eliqi barra mixtut ta' Sqallija. Għalhekk ejjew miegħi ħalli nesperjenzaw flimkien naqra tomiet. Insomma biex inkun preċiż jien ħa nesperjenzhom u naqsam l-informazzjoni magħkom. Kelli ċans nidħol fil-kċina u rajt bajnejja x'qed jiġi preparat apposta għalina. Nkun onest magħkom, diġà qed nimmaġinani bil-qiegħda mal-mejda. Salami magħmul mill-laħam tal-buflu, ta' dan frisk mill-għalqa, mozzarella li ftit ilu kienet għadha ħalib, pizza, platti oħra u riċetti u aktar ingredjenti tagħhom stess u ħobs moħħmi propju hawn fuq il-post. Kollha flimkien għal esperjenza kulinari li tassew tixraq lil din il-ġurnata. Għalija l-veru stilla tal-ġurnata hija l-mozzarella, mhux għax biss bnina, viżwalment tidher sabiħa b'dak l-abjad pur nadif fil-kulur tagħha, però kemm il-darba tara kif tinħadem u l-passjoni li kull individwu li jaħdem fuq din il-mozzarella jpoġġi fl-azzjonijiet tiegħu tapprezza ħafna iktar it-tjubija li tasal għandek fuq il-platt. Il-ħalib tal-buflu bil-kulur opali abjad tiegħu huwa rikk fix-xaħmijiet bnini, fil-proteina u fil-kalċju. U għax ma fihx karotenoidi, jagħti l-prodott tal-ħalib dik id-dera tal-porċellana. Dan il-ħalib għandu kontenut ta' każina ola minn dak tal-baqra, tant li jagħti kważi doppju rendiment fil-produzzjoni tal-ġobon. It-toma ħelwa u mimlija b'dawk l-essenzi naturali li jiġu mill-alf u l-ħxejjex li bihom jitimgħu il-bufli. U ħankunu ċari, l-aċtu butiriku li fih il-ħalib tal-buflu huwa darbtejn aktar minn dak tal-ħalib tal-baqra u għalhekk għandu wkoll benefiċċji għal saħħitna, fosthom li jgħin il-prevenzjoni tal-kanċer tal-musrana u tal-glandola tat-tajroid. Melissa tgħidle għal mozzarella di bufala naturali bħal din. Knockabout jirringrazzja lil Ragusa Express. U issa wasal il-mument li tant kont qiegħed nistenna biex inkun nista' ngawdi dawn it-tomiet. Tomiet bnini minn mozzarella friska għal ġobon iktar matur b'toma iktar intensa, ma jonqosx ovvjament l-aspett viżwali dan it-tadam b'kulur aħmar daqshekk rikk, ħobs frisk li għadu kemm ħireġ mill-forn u mbagħad ftit tjubiji li ħarġu mill-forn ukoll li żgur il-palat tiegħek japprezza la darba jgawdihom. L-esperjenza tal-lum mal-familja Di Natale kienet waħda tassew indimentikabbli. Mill-mumenti sbieħ fost in-natura u l-annimali,
għall-esplorazzjoni tal-proċess tradizzjonali tal-produzzjoni tal-ġobon. B'mod partikolari, il-mozzarella ta' kwalità għolja magħmula mill-ħalib tal-bufli. Stajt nidħol fil-qalba ta' dak kollu li jagħmel dan il-post speċjali. Ħadd gost nitkellem mal-persuni wara l-prodott li jaħdmu b'dedikazzjoni u passjoni kbira. U ovvjament, il-parti li l-aktar oġbitni. Meta kont mal-mejda, mimlija ġobon frisk, salami magħmul mill-laħam tal-bufli, ħobs sħun ta' dan frisk, kollox lokali u kollox magħmul hawnhekk. Mod personali nazzar dan għajt li din mhijiex sempliċement ikla però esperjenza għas-sensi kollha tiegħek. Finqas minn 20 minuta sibt ruħi Marina di Ragusa biex minn hawn ftit ieħor naqbdu triqtna lura lejn Malta. Qabel ma nħallikom infakkarkom li jiena flimkien ma' Ragusa Express qed intukom iċ-ċans li tiġu tesperjenzaw sqallija, pparteċipaw f'kompetizzjoni li għandna dejja flimkien ma' Ragusa Express, idħlu fil-paġna ta' Facebook tiegħi u minn bonnici.tv sibu ritratt tiegħi flimkien ma' Ragusa Express u kummentawna fejn ittieħed dak ir-ritratt fi Sqallija. U jekk il-kumment tagħkom ikun korrett, intom grazzi għal Ragusa Express tistgħu tiġu Sqallija. Saħħa u nintaqgħu Knockabout Sicilja li jmiss. Ciao. Knockabout qiegħed jiġi biex juplilkom grazzi għal United Colors of Benetton. Da Vinci, prodott bnin u ġenwin. Ragusa Express. Muscat Motors. Koliosh Authentic Greek Yogurt. Sarpadine. OK Home. Bring life to your home.